Issa l-oħra ir-rata tluq bikri mill-edukazzjoni u t-taħriġ kompla jonqos u niżel għal 9.6%. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Bekk issa Malta tinsab viċin ħafna tal-mira Ewropea li sal-2030 tnaqqas din ir-rata għal 9%. La darba tinsab biss 0.6% il-bot din il-mira lokali kapaċi tintlaħaq ukoll qabel dakinhar. Ir-riżultat tal-lum u ferm aqwa minn kemm kienet ir-rata fl-2005 li kienet ta' 33%. Fl-2012 ir-rata ta' pajjiżna kienet ta' iżjed minn 18% waqt li s-sena l-oħra din naqset bi kważi bin-nofs b'rata ta' 9.6%. L-aħħar ċifri tal-Eurostat juru s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija aħjar minn dik ta' pajjiżi oħrajn bħall-Italja, l-Ungerija, id-Danimarka, il-Ġermanja u Spanja fost oħrajn. Fl-istqarrija l-Ministeru Edukazzjoni għalli tnaqqis b'din ir-rata għandu implikazzjoni b'saħħithom kemm għall-istudenti individwali kif ukoll għas-soċjetà kollha kemm hi għax jirrappreżenta żieda fl-opportunitajiet taż-żgħażagħ biex jirnexxu fis-suq tax-xogħol u jipparteċipaw b'mod attiv fis-soċjetà. Intqal li Malta wieħed mill-ftit pajjiżi li b'mod konstanti naqsu din ir-rata fl-aħħar snin. Mill-2017 l-hawn Malta rreġistrat l-akbar tnaqqis fit-tluq bikri mill-edukazzjoni u t-taħriġ mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru responsabbli Clifton Grima innota li dan ir-riżultat pożittiv u frott investiment sostnut fi strateġiji ta' prevenzjoni proattiva b'din tirrifletti l-impenn kollettiv tal-Gvern li t-tip ta' riżultati edukattivi għal kulħadd anke kif enfasizzat mod qawwi fl-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni sal-2030.